Sabiċ tfakka li s-s-snin mill-assassinju ta' Defni Cavrana Galizia, la' De Republika fl ma' Occupy Justice u Manuel Delia organizzaw wirja li t-inkludi 24 bitċa ta' arti b'aspetti differenti tal-kultura. Viki jenna kwilina l-kuratriċi ta' din il-wirja spiegat inna kem l-aspent kulturali u għamot importanti ta' kif tiġilet għal ġustizja u liberta. Din il-wirja tinkluti varjeta ta' arti foston kwadri skultura poeziji kif u għan ritratti. il poeziji u ma miktubim min autore mantim bleċazzjoni ta' poezija wahda li għom miktuba min ġurnalista ċipriota. Il-Viċi Prezidenta Republika għalit Defni Karona Galizja kienet konflitzjieħ ta' tajjeb kont kontra l-ħazin, li jinspira l-artisti ta' biex jimmaġinaw differenti ta' fejn it jirbaħ l-ħazin. Fejn il-mafja toqtu għall-arti ta' t u toħlo it tamam Din il-wirja miftuħa l-publiku fl-Istitut Katoliku tal-Furjana mit-tnejn sal-ġimma mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u s-sibtu l-ħajt mill-10 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija. il iftuħ uffiċjali tal-wirja kien il-ġimma 6 ta' ottobru u din il-wirja mis tibqa' miftuħa sa' 16 ta' ottobru propju l-jum li fieħin fakru s-sitt anniversarju mill-mewt tad-Defni Karana Galizja.